F'aġġornament ekonomiku pożittiv ieħor li ħareġ il-Bank Ċentrali ta' Malta ingħad li f'Lulju ta' din is-sena n-numru ta' persuni b'impjieg full-time żdied bi kważi 11,200. Dan meta mqabbel ma' Lulju tas-sena l-oħra. F'rapport li ħareġ il-Bank Ċentrali qal li tkabbir tal-impjiegi kompla jkun xpronat l-aktar mis-settur privat. Fil-fatt il-biċċa kbira assoluta tal-impjiegi li nħolqu kienu ġejjin minn dan is-settur li jammontaw għal kważi 10,500. Il-ħaddiema fis-settur pubbliku bejn Lulju tal-2017 u l-istess xahar tas-sena l-oħra żdiedu b'700. Il-Bank Ċentrali kwota wkoll l-informazzjoni li toħroġ minn Jobs Plus u qal li n-numru ta' persuni fuq ir-reġistru tal-qatt kompla jonqos. F'dawn l-aħħar xhur l-indiċi tal-bank dwar il-kundizzjonijiet tan-negozju issuġġerixxew li l-ekonomija qed tersaq qrib il-medja storika. F'dan l-aġġornament ekonomiku semmew it-tkabbir maġġel fil-wasliet tat-turisti. Dan kollu wassal għal sentiment ekonomiku li tela u baqa' ogħla mill-medja storika tiegħu. Il-Bank Ċentrali spjega li l-inflazzjoni mkejla skont l-indikatur armonizzat tal-prezzijiet tal-konsumatur immodera għal 1.4% f'Ottubru li għadda, 0.2% inqas mix-xahar ta' qabel. F'Ottubru ta' din is-sena żdiedet ukoll in-nefqa fil-pajjiż. Dan fl-isfond ta' proġetti li qed isiru madwar il-pajjiż, fosthom fl-infrastruttura li qed tara investiment bla preċedent ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.